Il-mużika kapaċi tbiddel id-dinja kollha għax kapaċi tbiddel in-nies. Bono, jien jisimni Estella Merċieqa, għandi 10 snin. Ħankanta l-kanzunetta Aziz Papa. Kliem u mużika ta' Michael Piscopo. Ħares lejja l-iskola fil-klassi tkun miegħi fil-kien qiegħed hemm qalb fil-friegħi jien żgur li se nsibek dejjem fil-qrib għalkemm kellek tħallina papa tiegħi ma ninsaqax ismi sabiħ il-offiċjajt konservani fuq spallejk u dejja s-sod iżom fidejk u għalkemm illum m'għadniex flimkien nibqgħu magħquda fil-ġejjien niftakrek qalbi nżommok f'qalbi matul iż-żmien biex nolqot kont tgħidli xi storja jew minsat kulitek memorja jekk nitolbok jien kont tagħmel sforz u terġa' tgħidli oħra u meta ma kontx inkun sewwa kont tiġi tkellimni bil-ħlewwa tagħmilli kuraġġ u turini passaġġ mingħajr ngħaddi jinsa biex nara bid-newwa. Ma ninsaqax ismi sabiħ il-offiċjajt il-kanferi int konservani fuq spallejk u dejja s-sod iżom fidejk u għalkemm illum m'għadniex flimkien nibqgħu magħquda fil-ġejjien niftakrek f'qalbi nżommok f'qalbi matul iż-żmien min jaf kemm kont tkun buri tismani nkanta llum bil-qiegħda soltu mal-mama biss naf li minn hemm fuq qed titbissem għaliex taf illi qed ikkanta lejk Aziz Papa. Ma ninsaqax ismi sabiħ il-offiċjajt il-kanferi u dejja s-sod iżomm fidejk u għalkemm illum m'għadniex flimkien nibqgħu magħquda fil-ġejjien niftakrek f'qalbi nżommok f'qalbi matul iż-żmien niftakrek f'qalbi nżommok f'qalbi matul iż-żmien niftakrek f'qalbi nżommok f'qalbi matul iż-żmien Aziz Papa. Grazie signori.